L-uniku għan u punt kardinali għandu jkun il-insaħħu l-kura paljattiva jew insaħħu l-arfin fis-soċjetà tagħna billi ninkoraġġixxu dialogu dwar it-tema tal-mewt nistgħu innaqsu l-biża' u nżidu s-sostennu l-kompassjoni. Rridu nieħdu deċiżjoni b'mod informattiv speċjalment fis-suġġett etiku u kumpless tal-eutanasja. Dan intqal fi stqarrija mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Mediċina tas Saħħa Pubblika fejn qabel xejn insistiet li taqbel mal-Assoċjazzjoni Medika Maltija illi l-aktar ħaġa importanti hi li l-ewwel jiġi assigurat illi ħadd ma jażel li jtem ħajtu kawża tal-fatt li bħala pajjiż nkunu fallejna li nagħtuhom l-għajnuna kollha biex jgħixu b'mod dinjitus. L-MAPHM spjegati li wara li rat id-dokumenti li jinsab għal konsultazzjoni pubblika dwar l-eutanasja volontarja assistita innotat illi it-terminoloġija użata hija waħda ħażina kif dak il qed jiġi propost huwa s-suwiċidju assistit minn mediku. Dan fil-waqt li insistiet li huwa ferm inkwetanti kif dak li qed jiġi propost imura l kollox kontra l-prinċipji msemmija fl-Istrateġija Nazzjonali għal Prevenzjoni tas-Suwiċidju 2025-2030. Dema konsultazzjoni pubblika kienet imnedija 3 xhur ilu biss. L-Assoċjazzjoni saħqet li hemm nuqqas totali ta' informazzjoni f'termini ta' riċerka li din il-proposta hija bbażata u inqas li huma dawk laqdiet esperti u akademiċi li kienu konsultati qabel ma ġie miktub dan id-dokument. Ġi spjegati li tali proposta teħtieġ konsultazzjoni qawwija minn dawk l-aktar ta' esperjenza, professjonisti mediċi, legali, dawk fil-qasam ta' drittijiet tal-bniedem, etiċi u sansitra mexxejja f'istituzzjonijiet reliġjużi kif ukoll rappreżentanti ta' pazjenti u NGOs. Dan fil-waqt illi, bi kliem ibes, l-Assoċjazzjoni saħqet illi tali proposti qed immorru għal kollox kontra l-prinċipji bażiċi tal-etika fil-mediċina bl-MAPHM tisħaq li hija kontra l-eutanasja assistita. Fejn, is-sok tat-tajt illi r-riski li jnaqru l-fidi li għandhom il-familji Maltin u għawċin fil-professjonisti mediċi huma kbar. Għaldaqstant intqal dwar il-bżonn li tissaħħaħ il-kura paljattiva b'tali mod li l-Gvern jintroduċi proviżjonijiet legali f'dan il-qasam bilan li jkollhom is-sostenn leġislattiv u ġudizzjarju direttivi legali li verament isaħħu d-dinjità tal-bniedem fl-aħħar jiem tiegħu. Hawnhekk l-MAPHM ħeġġet lill-Gvern sabiex verament jieħu din it-tema b'serjetà illi tixraq. Intant, ġi spjegati li tali proposta tal-eutanasja minkejja salvagwardji eventwali kollha xorta waħda jkun hemm l-element ta' vulnerabilità tal-perċezzjoni tal-pazjent b'impatt emozzjonali u psikoloġiku enormi li jkun għaddej minnu f'dak il-moment tant sensittiv meta jkun qiegħed jaffaċċja marda terminali. Finalment, l-MAPHM spjegati li kwalunkwe mediku għandu jkollu dritt ċar u tont li jista' jirrifjuta li jkollu x'jaqsam ma' tali proċess la darba moralment ma jaqblux magħha. Insistiet illi l-poplu għandu jkollu għarfien totali bid-differenza ta' bejn eutanasja volontarja assistita u kura paljattiva. Dan fil-waqt li temmetajt li dan id-debattitu għadu fi stadju prematur ħafna u fil-waqt li hija favur li tiżdied il-kura paljattiva f'Malta b'investiment u priorità assoluta kwalunkwe proposta oħra għandha segwi l-standards etiċi mitluba fil-qasam mediku fuq livell internazzjonali. Aktar minn hekk appellat għal dibattitu trasparenti b'evidenza riċerkata u mirquma mill-aqwa professjonisti fil-qasam.